Il-korp tal-pulizija għaddej minn żmien diffiċli ħafna. Is-sens ta' demotivazzjoni qed jinħass. Il-korp illum huwa overworked, understaffed u underpaid. Sostna dan id-deputat nazzjonalista Joe Giglio waqt konferenza tal-aħbarijiet l-erba' filgħodu indirizzata flimkien mad-deputat Alex Borch fejn saħaq illi l-kundizzjonijiet li qed jaħdmu fihom l-uffiċjali tal-pulizija f'pajjiżna huma diffiċli ferm. Joe Giglio spjega li l-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa laħaq f'din il-pożizzjoni bi pjan. Madankollu wara li għaddew is-snin jew il-pjan mhux jagħti l-frott mixtieq jew mhux qiegħed jaħdem. U insista illi l-appelli għal kondizzjonijiet aħjar mhux biss ġejjin mill-membri tal-korp iżda anke minn uffiċjali tal-leża u għaldaqstant dan ċertament ma jirrifletti xejn sabiħ fuq is-sigurtà f'pajjiżna. Joe Giglio insista li għandu jsir minn kollox biex il-kondizzjonijiet tal-pulizija jitjiebu illum qabel għada. Aħna bħala partit se nkomplu nisħu, se nkomplu nirsistu, se nkomplu nsostnu il-ħtieġa illi b'mod ġenerali, mhux biss inkwantu rigwarda l-ambjent ta' xogħol fejn jaħdmu dawn in-nies, iżda anke inkwantu rigwarda l-kondizzjonijiet tagħhom, issir riforma drastika sabiex dawn jitjiebu malajr kemm jista' jkun. Min-naħa tiegħu Alex Borch irringrazzja lil membri tal-korp, partikolarment l-uffiċjali stazzjonati Għawdex, fejn spjega li minkejja nuqqas qawwi ta' riżorsi umani xorta waħda qed jagħmlu mill-aħjar li jistgħu. Madankollu insista li ċittadini fl-irħula Għawċin partikolarment fejn qed tiżdied il-popolazzjoni fosthom Marsa l-Forn qed jgħixu fil-biża'. U spjega li jekk ma tasalx il-bidla fil-kondizzjonijiet tal-pulizija se jkun qed ibati l-ewwel qabel kollox iċ-ċittadin bżieda fil-kriminalità u l-vjolenza. Borch sostna li r-responsabilità hija kollha kemm hi fuq il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa u l-Ministru Byron Camilleri. Illi jekk dawn ser jibqgħu inadempjenti u jibqgħu ma jirreaġixxux għal dawn l-inċidenti u ma jippruvawx isibu s-soluzzjonijiet sabiex innaqsu ir-rikorrenza ta' dawn l-inċidenti, ir-responsabilità ser taqa' fuq il-Kummissarju tal-Pulizija u fuq il-Ministru tal-Intern Byron Camilleri. Għal dawn l-aħħar xhur u ġimgħat il-Malta Police Union u l-Police Officers Union appellaw lill-Ministru Byron Camilleri u lill-Kummissarju tal-Pulizija għal kundizzjonijiet xierqa, kif ukoll esprimew l-inkwiet tagħhom għan nuqqas ta' riżorsi umani partikolarment fil-Gżira Għawċija.